Żewġt irġiel, wieħed ta' 30 sena minn Santa Lucija u ieħor ta' 26 sena minn Ħalluqa, l-erba' wara nofsinhar instabu mitlufin minn sensihom f'Garaxx f'Santa Lucija. Il-Pulizija mhijiex teskludi li ż-żewġ persuni allegatament ħadu doża eċċessiva ta' droga x'aktarx eroina hekk kif ħdejhom instabu oġġetti relatati mat-teħid ta' droga. Il-Garaxx jinsab fi triq Mabel Strickland f'Santa Lucija taħt blokk ta' appartamenti. Kienu għal-ħabta ta' l-4:30 ta' wara nofsinhar kien il-Pulizija ġew informati minn persuni li jgħixu fl-akwati li fil-Garaxx li kellu l-bieb miftuħ hemm żewġ persuni mixħutin fl-art mitlufin minn sensihom. L-ewwel ma waslu fuq il-post kienu il-Pulizija mir-Rapid Intervention Unit. Hekk kif daħlu fil-Garaxx u sabu li żewġ persuni fl-art, il-Pulizija tal-Arajju taw l-ewwel għajnuna u kien bl-intervent tagħhom li ġew salvati mill-mewt sakemm fuq il-post waslu żewġ ambulanzi. Fuq il-post waslu wkoll il-Pulizija tad-Distrett kif ukoll ta' taqsima ta' kontra drogi u anke dawk mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet kriminali. Kienu momenti ta' tensjoni jekk kif fil-post inġabru xi qraba ta' żewġ persuni waqt li tim mediku mid-Dipartiment tal-Emerġenza kienu qegħdin jagħtu l-ewwel għajnuna liż-żewġ irġiel. Madwar nofsija wara iż-żewġ persuni inħarġu mill-Garaxx u wara li tpoġġew fl-ambulanzi ittieħdu l-isptar. Hemmhekk huma ġew iċċertifikati li jinsabu f'qagħda kritika iżda mhumiex fil-periklu tal-mewt. Waqt li l-aċċess għal Garaxx ingħalaq fuq il-post bdiet investigazzjoni mill-Pulizija mmexxija mill-iskwadra ta' kontra drogi.